Lea Xwireb tilfet il-battalja kontra l-kanċer fl-età ta' 6 snin. L-istorja ta' ċkejkna Awċija serqet ħafna qlub għaliex minn età żgħira bdiet tissielet kontra l-kanċer. Strieħet fis-sliem għall-ħabta ta' 6:30 ta' sibt filgħodu fid-dar ta' familja ta' Fajn Silem. L-istorja tal-ġenituri tagħha, Zana u Jonathan, huma u jippruvaw isibu l-aqwa kura għall-bintom kienet ħarġet fil-pubbliku u saret ispirazzjoni għal ħafna li kienu jew għadhom għaddejjin minn momenti diffiċli. Fl-2012 kienu għamlu appell għal fondi għal trattament ta' tip rari ta' kanċer. Grazzi għal Puttino Cares u l-gvern, Lea kienet intbagħtet fi sptar speċjalizzat f'Texas l-Istati Uniti. Wara li trattament fi sptar f'Londra kien falla, dak iż-żmien kellha 3 snin. Fl-2013 iċkejkna reġa' ddaħlet għal kimoterapija. Minkejja li soffri tanka trombożi baqgħet tissielet. Is-sena li għaddiet Lea waqfet it-trattament tal-trombożi u l-vista tagħha kienet qed taqleb għall-aħjar. Kienet saħansitra bdiet lezzjonijiet tal-ballet u bdiet mur l-iskola primarja ta' insielem. Qabel għalqet is-6 snin żaret l-Urdu Disneyland grazzi għall-ġenerożità tal-Maltin. L-imħabba lejn Lea tkompli wara mewta, il-kondoljanzi fuq il-mezzi online ma wafqux. B'mod partikolari fuq il-paġna Facebook ta' Puttino Cares.